154 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna, żewġ timwiet oħra fl-aħħar 24 siegħa mill-bidu tas-sena ġew irreġistrati 2968 każ ġdid ta' dan il-virus. Hija din is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna kif in-numri tal-każi u tal-fatalitajiet sinejn li huma qed ikomplu jiżdiedu. Ta' filwaqt illi 121 persuna fiequ mill-virus bejn il-ħadd u tnejn bl-ammont totali ta' persuni mfejqa jiżdied għal 12,717. Bħalissa, persuni attivi bil-virus jammontaw għal rekord lokali ta' 2784. Fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19 żewġ irġiel ta' 73 u 84 sena rispettivament fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser illi il-vittmi issa żdiedu għal 241 b'22 fatalità fl-aħħar 3 ġimgħat. Wieħed irid jinnota li l-Ministeru għas-Saħħa ma ħareġ ebda informazzjoni dwar it-tliet fatalitajiet imħabbra fit-tmiem il-ġimgħa. Mill-141 każ imħabbar tul il-jum tal-Ħadd, il-Gvern għall-ewwel darba ma ħareġ ebda dettalji dwar kif ittestjaw pożittiv u inqas kemm minnhom kienu sporadiċi. Dan fil-waqt illi il-pubbliku ġie informat li s'issa tqasmu 11,705 vaċċin f'pajjiżna, mhux ċar kemm minnhom huma vaċċini tat-tieni doża. Intant, qed jiġi rrapportat li preżentament fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm rikoverati kawża tal-COVID-19 numru rekord ta' pazjenti għawċin minn meta feċċ il-virus fil-Gżejjer Maltin. Dan kollu wara illi il-każi ġodda żdiedu brata kbira wara l-btajjel tal-miliet u issa qed jikber it-ħassib dwar il-jiem tal-Karnival b'diversi appelli lil pubbliku sabiex ikun responsabbli. L-appelli tagħna huma ċari ħafna li l-persuni għandhom ikunu responsabbli li propju dan li ġara fil-miliet m'għandux jerġa' jiġi fil-Karnival għaliex hemmhekk nafu li n-nies għandhom ikunu responsabbli tagħhom infushom u taqrabathom biex propju ma jagħmlux dawn it-tip ta' gatherings ħalli ma jkunx hemm konsegwenzi. Francesco Catania, għal Net News.